Fil-ġimgħat li ġejjin l-Aġenzija Infrastruttura Malta se toħroġ sejħa l-kuntratturi biex isiru 120 triq madwar Malta u Għawdex. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch waqt li kienet jitkellem dwar it-tlestija tal-proġett fi Vjal ix-Xarolla, triq li jqdew l-aktar minna dawk ġej miż-Żurri, ħal Safi u ħal Kirkop. Il-Ministru Borch spjega kif din is-sejħa ta' interess mistennija tagħti ċans biex 120 triq li qatt ma saru jew għandhom bżonn dawra tajba jsiru. Aħna wiedna lill-poplu Malti Għawdex li fis-seba' snin li ġejjin ser ninvestu 700 miljun ser nerġgħu nibnu t-toroq residenzjali nibdew bil-priorità dawk li qatt ma nbnew u dawk li qegħdin fis-stat ħażin ħafna. Hawnhekk qegħdin fuq toroq Vjal ix-Xarolla u Triq il-Kuċċart 40 sena jistennew. Il-Kunsill Lokali ma kienu jaslu qatt. Għalhekk infrastructure Malta ser toħroġ is-sejħa, il-proċess jitlesta sal-aħħar tas-sena u x-xogħlijiet jibdew immedjatament mal-bidu tas-sena l-ġdida. Sa dan it-tant Vjal ix-Xarolla saret mill-ġdid b'investiment ta' 1.8 miljun euro. Preżidenti tal-madwar quddiemu jesprimu s-sodisfazzjon li wara 40 sena xi ħadd ħaseb fihom. Il-Ministru Ian Borch qal li fi Vjal ix-Xarolla nbnew ġibjuni sabiex inġabar l-ilma tax-xita. Qal li roundabouts il-ġodda se jagħtu aċċess aħjar f'din it-triq filwaqt li x-xogħol inkluda wkoll servizzi ġodda tal-ilma u sistemi ta' drenaġġ. Fil-ġem ta' triq li twessed bil-kbir nbnew mill-ġdid il-ħitan tas-sejjieħ li jagħtu għall-eliqi. Il-Ministru Borch qal li matul ix-xogħol li sar instabu 6 oqbra. Hawnhekk daħlet is-Soprintendenza tal-Wirt Kulturali li flimkien mal-Ministeru għall-Infrastruttura rat li l-iżvilupp ta' din it-triq isir b'rispett sħiħ lejn il-wirt storiku ta' pajjiżna.